Il-ġurnal The Times fetaħ libell kontra l-ex-ġurnalisti jew Ivan Camilleri. Dan wara li l-ħamis għamel bosta allegazzjonijiet fil-konfront tal-Gazzetta, fosthom li sar komplott kontrih biex seta' jitkeċċa mill-impjieg tiegħu. Camilleri tkeċċa minn ġurnalist f'Diċembru li għadda, wara li l-Gazzetta Malta Today allegat li Camilleri għadda informazzjoni lil Jorgen Fenek li l-Pulizija kienet qiegħda ssus warajh. Il-ħamis Camilleri ressaq protest ġudizzjarju li fih allega li tkeċċa b'mod illegali u għatalab li jingħata kumpens. Camilleri żied jallega li uħud fit-tmexxija tal-Gazzetta wettqu komplott kontrih u fabrikaw stejjer dwaru biex setgħu jeħilsu minnu. Fis-serja Allied Newspapers qalet li dawn l-allegazzjonijiet m'għandhom ebda bażi u ma frott l-immaġinazzjoni ta' Camilleri. Il-kumpanija qalet li kemm damma The Times, Camilleri li kien qrib ħafna tal-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil wettaq bosta nuqqasijiet fosthom ħareġ informazzjoni sensittiva lil terzi persuni. F'Ottubru li għadda l-Gazzetta Malta Today allegat li Camilleri kien involut f'każ ta' serq ta' oġġetti ta' valur minn supermarket fin-Naxxar. B'reazzjoni l-Gazzetta kienet ħarġet ta' tieħla' poċċ tagħha wara li Camilleri ċaħat l-allegazzjonijiet kontrih. Madankollu f'Diċembru li għadda, il-Gazzetta spiċċat irtirat l-istqarrija wara li ħarġu fil-beraħ fatti ġodda dwar il-każ inkluż fil-qorti. Fl-istqarrija tagħha The Times qalet li matul is-snin kien hemm bosta każijiet li nġibuha l-attenzjoni tal-kumpanija li kienu jinvolvu bosta inċidenti ta' mġiba inaċċettabbli minn Camilleri fil-konfront ta' kollegi preżenti u passati tiegħu, qalet li dawn lesti jiġdu kontrih fil-qorti. Il-kumpanija qalet li deċiżjoni li temm l-impjieg ta' Camilleri kienet imġela fuq il-kumpanija minħabba bosta nuqqasijiet gravi li kollha kemm huma qalet li jittradixxu l-prinċipji ġurnalistiċi tal-kumpanija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.